23 ta' Diċembru, San Juan ta' Keti, saċerdot, għex bejn l-1390 u l-1473. San Juan twieled fir-raħal ta' Keti Djoċesi ta' Krakow, il-Polonja, fit-23 ta' Ġunju u studja fl-Università ta' Krakow minn fejn ordna saċerdot u wara sar professur tat-teoloġija. Għallem għal bosta snin fl-Università ta' Krakow, imbagħad lejra ta' xi wħud minn sħabu ipperswadiet lis-superjuri tiegħu biex jibgħatuh bħala kappillan tal-parroċċa ta' il-Kusi. Iżda wara xi 8 snin reġa' mar Krakow jgħallem l-iskrittura fl-Università fejn baqa' sakemm miet. San Juan kien qaddies tipiku, kien bniedem ta' fidi safja, twajjeb, umli, ġenerus, dejjem ferħan iżda serju u mimli minħabba lejn għajru, tant li wassal li ta' ġidu kollu lil foqra. B'xewqa li jmut martri għamel pellegrinaġġ fl-Art Imqazza biex jippredika fost il-Musulmani. F'ħajtu għamel 4 pellegrinaġġi għal Ruma bil-mixi, iġġor ħwejġu fuq daru. San Juan miet fi Krakow lejliet il-miliet fl-1473. Ġie ikkanonizzat mill-Papa Klement XIII fl-1767. Dan hu dak li qal il-Papa Klement XIII dwar dan il-qaddis tal-lum. San Juan kien ta' eżempju mill-isbaħ għal professuri tal-Università. Kien ispirazzjoni ta' dedikazzjoni kompleta fid-doveri tiegħu u fit-tagħlim. Barra mill-umiltà kbira li kellu, kien sempliċi qisu tifel. Kuljum wara li jkun għallem kien jibqa' sejjer dritt il-Knisja u jqatta' sigħat sħaħ jitlob quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Il-kelma universitas għandha l-idea ta' ġabra fl-imkien ta' kollox, jiġifieri tas-suġġetti u d-dixxiplini kollha u l-idea tal-komunità. Ma tistax tgħix tassew mingħajr ma tolli r-ruħ u l-moħħ lejn l-għerf u t-tagħlim, mingħajr ix-xewqa li wieħed jolli l fuq il-ħsieb u l-konoxxenza tiegħu. Ir-riċerka trid issir flimkien waqt li tistimola interessi tajbin komuni li wieħed jaqsam ukoll mal-oħrajn. Din hija l-karatteristika universali tal-Università, karatteristika li qatt ma tieqaf milli tinkludi fiha lil kulħadd u lil kull suġġett possibbli. Ir-riċerka tat-tajjeb infatti hija ċ-ċavetta biex wieħed jirnexxi fl-istudji tiegħu. L-imħabba hija l-ingredjent li jagħti t-toma lit-teżori kollha tal-għerf u tat-tagħlim u b'mod partikolari lid-drittijiet tal-bniedem u tal-popli. Il-Papa Franġisku fid-diskors tiegħu tas-7 ta' Lulju tas-sena 2015 fil-laqa mad-dinja tal-iskola u tal-Università għal dan. Hemm riflessjoni li tolqot lilna lkoll, familji, skejjel, għalliema. Kif nistgħu ngħinu liż-żgħażagħ tagħna biex ma jħarsux lejn id-diploma tal-Università bħala ċertifikat li jagħmlilhom xi ħaġa aktar minn ħaddieħor, bħala xi ħaġa li tfisser aktar flus, prestiġju soċjali. Le, dawn ma jfissrux hekk. Kif nistgħu ngħinuhom biex jarfu li din it-tħejjija hija sinjal ta' responsabbiltà akbar quddiem il-problemi tal-lum, quddiem il-ħtieġa tal-għajnuna l-aktar foqra, quddiem il-ħtieġa tal-ħarsien tal-ambjent. Lilhom illum, lil kulħadd aħna mitlubin biex b'urġenza infittxu naħsbu, infittxu niddiskutu dwar is-sitwazzjoni attwali tagħna u ngħid urġenti li nsibu l-kuraġġ naħsbu dwar liema tip ta' kultura rridu jew nippretendu li jkollna, mhux biss għalina imma wkoll għal uliedna u għan-neputijiet tagħna. Din l-art irċevejniha b'wirt, bħala don, bħala rigal. Nagħmlu tajjeb nistaqsu lil nfusna kif irridu nħalluha, liema toroq irridu nimmarkaw bihom l-eżistenza tagħna, għal liema raġuni aħna ġejna f'did-dinja, għal liema għan ġejna f'dil-ħajja, għal liema għan naħdmu u nissiltu, għalfejn qed nistudjaw. L-Ispirtu Santu jispirana u jakkumpanjana għax hu kien li jsejħilna
li stedinna li tagħna l-opportunità u fl-istess waqt tagħna r-responsabbiltà li nagħtu l-aħjar tagħna. Jalla jtina l-qawwa u d-dawl li għandna bżonn u l-istess spiritu li fil-ewwel jum tal-ħolqien kien ittajjar fuq l-ilmijiet biex jitrasformhom medi li jagħti l-ħajja. Huwa l-istess spiritu li d-dixxipli tom il-qawwa fil-Pentekoste. Huwa l-istess spiritu li ma jabbandunana qatt u jitwaħħad magħna biex insibu modi ta' ħajja ġdida. Jalla jkun hu il-kumpan tagħna u l-gwida tagħna tul il-vjaġġ. Talba. San Ġwan, int kont il-professur li għamilt il-ħajja tiegħek studju fil-Qdusija. Nitolbuk tinterċedi għal professuri, l-allima u daw kollha li għandhom x'jaqsmu mal-edukazzjoni tal-ġenerazzjonijiet ta' għada. Ħajkollhom l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex iwasslu dak id-dawl u dak il-erf vera lill-istudenti. Nitolbu dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.